Jum 34 qegħdin fil-5 ġimgħa minn 7 ġimgħat, qegħdin fl-34 jum minn 49 jum li għadhom wasluna għal festa ta' Pentekoste. Bħalma tafu qegħdin kuljum intellaw dana il-ħsieb mill-Iskrittura, mill-Bibja. U llum ħanażel vers mill-ktieb ta' Levitiku, vers ktieb li bħalissa fil-fatt il-ktieb ta' Levitiku bħalissa qed jiġi studjat fis-sinagogi kollha madwar id-dinja. Wasalna fil-fatt illum wasalna fil-kapitlu 24, imma l-iskrittura li se nieħu se noħodha mill-paraxa fil-fatt tal-ġimgħa l-oħra, mill-qari li kellna l-ġimgħa l-oħra. Levitiku kapitlu 18 vers 4 illi jgħid hekk ara. Dana qed naraw il-Alla ikellem lil Mosè. Għamlu skont id-digriti tiegħi u ħarsu l-liġijiet tiegħi u imxu fuqhom. Jiena il-mulej Alla tagħkom. Ħarsu l-liġijiet u d-digriti tiegħi, il-bniedem li jagħmilhom ikollu l-ħajja bihom. Jiena u il-mulej. Interessanti nkunu nafu li l-ktieb ta' Levitiku huwa maqsum f'żewġ diviżjonijiet. Insibu d-diviżjoni li titkellem fuq tinda tal-laqa, dik li wara mbagħad sar it-tempju. Dik hija l-ewwel diviżjoni, u t-tieni diviżjoni titkellem fuq il-poplu, in-nies li kienu jagħmlu jgħixu barra it-tempju. X'inhi dik li naraw f'dan il-ktieb? Dan il-ktieb ta' Levitiku jitkellem, anzi jagħti importanza kbira fuq il-qdusija li l-kredent għandu jgħix. Meta qed ngħid qdusija mhux qed nirreferi bħalma naraw f'xi statwi b'dik ir-raġġiera ma' rashom. Qdusija ifisser li nkunu maqtugħin, nkunu isseparati minn dak li huwa tad-dinja u nippruvaw kemm jista' jkun ngħixu għal Alla. Fil-fatt dak li għamel dan il-ktieb ta' Levitiku jagħti importanza kbira għal din il-qdusija. L-affarijiet daw illi aħna qed ngħixu f'dinja illi kollox madwarna huwa każwali. Illum xejn mhu xejn, illum qed ngħixu fi żmien fejn anke l-Apostlu Pawlu jgħidilna fl-aħħar żminijiet it-tajjeb jibdew isejħulu ħażin u l-ħażin jibdew isejħulu tajjeb. Imma da kollu Alla kien jafu mill-bidu. Alla kien jaf li l-poplu tiegħu maqtuħ u s-separat għalih kien ser jagħmel ma' popli maġnus illi ma ridux jafu b'Alla, illi kienu jgħixu ħajja differenti, kienu jagħmlu kif jagħmlu fil-fatt, jagħmlu dak li jogħġob lilhom. Imma għalkemm Alla xerridna mad-dinja kollha, għalkemm Alla xerret l-Iżrael il-poplu tiegħu, meta ngħid Iżrael il-poplu ta' Alla, xerdu mad-dinja kollha, Alla xorta qed jistenna minna li aħna noqogħdu attenti u ngħixu ħajja qaddisa. Itina istruzzjoni, fil-fatt hija kmandament. Ħafna drabi Alla jgħidilna kunu qaddisin għax qaddis jien. Jiena il-mulej Alla tagħkom. Fil-fatt insibu l-Alla jagħti dawn l-istruzzjonijiet, pereżempju meta qed jitkellem fuq it-tempju fl-ewwel diviżjoni, Alla l-missier għal darbtej jgħidilna biex inkunu qaddisin għax qaddis. Meta niġu biex nitkellmu fuq il-poplu tal-Alla, dina l-kwotazzjoni, din l-istruzzjoni insibuha 50 darba. Id-differenza għedaw il-għaliex waqt xogħol fit-tempju il-qassisin dak iż-żmien li kienu tribu ta' Levi kienu jafu li jridu jkunu qaddisin, kienu jidħlu fil-għodu jinħasslu kellhom fejn apposta, kienu jilbsu ħwejjeġ differenti. Kien magħmul mill-għażel, fil-fatt Alla kien jgħidilhom ilbsu daw il-ħwejjeġ biex meta tkunu fil-preżenza tiegħi astor u ma jħorġilkomx għaraq għax daqshekk iridu jkunu notfa fil-preżenza ta' Alla. Imma għax kienu qed ikunu fil-preżenza ta' Alla u jaħdmu għal Alla fit-tempju, kienu jitnatfu
U allura kienu jkunu maqtuwajn u separati minn dak li qed jiġri barra mit-tempju. Fil-fatt Alla stess jgħidilhom meta tiġu biex toħorġu mit-tinda tal-laqgħa, meta tiġu biex issa tispiċċaw il-ġurnata tax-xogħol u tmorru titħaltu man-nies, araw li tinżaw il-ħwejjeġ għad-disa, dak il-ħwejjeġ tal-għażel fin, u ilbsu ħwejjeġ normali. Inkella jekk ħa toħorġu bil-ħwejjeġ għad-disa, ħwejjeġ li huma maqtuwajn isseparati biex isir ix-xogħol ta' Alla, il-mument li kienu jiġu ċimbwiċ ma' xi ħadd miskienu dak ix-xi ħadd kien imut, il-għaliex dawk il-ħwejjeġ kienu jkunu qed iġorru l-dusija ta' Alla u aħna nafu li quddiem Alla ħadd ma jista' joqgħod minħabba d-dnub. Għaldaqstant, Alla qed itina għodda biex aħna nkunu nistgħu ngħixu ħajja qdisa. Alla qed jgħidilna kunu qaddisin għax jiena qaddis. Imma mhux qed iħallina l-tiema, mhux qed iħallina injoranti fiha l-affari, qed itina l-għodda. X'inhi dik l-għodda u dik l-għodda hija t-Tora, il-liġi tiegħu. Dik il-kelma li ħafna jibżgħu minnha, jiena ma nibżax minnha, anzi nħu pjaċir ngħidha. Alla tagħna t-Tora bħala dik l-għodda li permezz tagħha aħna nkunu maqtuwa isseparati mid-dinja. Bħalma għedtu nerġa' ngħidha u ngħidha b'responsabilità kbira. Il-fatt li temmen f'Jaxua għal ħafna huwa Ġesu ma jfisser xejn. Huwa tajjeb, huwa importanti, huwa tittamel. Temmen Jaxua huwa s-situ s-salvatur tiegħek, tittemmen li m'hemmx salvazzjoni mingħajru. Imma li temmen biss ma jfisser xejn. Issa tibda timxi warajh. U biex timxi warajh, allura timxi wara t-Tora. Għaliex għax Jaxua huwa t-Tora, il-kelma magħmul bniedem, it-Tora ħajja. Allura biex nimxi wara Jaxua bil-fors jiena irrid nimxi wara t-Tora. Alla tagħna t-Tora biex inkunu nistgħu ngħixu dik il-mixja li hu stess iridna nimxu, biex inkunu maqtuwajn, biex inkunu isseparati għalih. Fil-fatt, propjament, mal-minja fl-istorja, dana il-poplu qaddis kellu jkun sempliċement il-poplu ta' Iżrael. Il-poplu ta' Iżrael fil-pjan oriġinali ta' Alla kien il-poplu kollu ikun ħanidulek assis. U seta' allura issa jwassal il-Alla lill-poplu fejn qiegħed mifrux. X'ġara? Ġara illi għamlu l-oġol tad-deb u mid-dnub tal-oġol tad-deb Alla għażel li tribu ta' Levi biex issa jkunu huma dak is-saċerdozju irjal illi jagħmlu dak ix-xogħol għalih. L-oħrajn iridu joqogħdu barra mill-ħitan, barra mit-tinda tal-laqgħa. Imma mbagħad niġu għal kidba messjanika fejn Pietru jgħidilna fl-ewwel ittra tiegħu araw xejn Pietru fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 2 vers 9. Intom ġens maħtur, saċerdozju irjal, nazzjon qaddis, poplu li Alla kiseb għalih biex ixxandru it-tifkir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Intom li darba ma kontux poplu, issa sirtu poplu ta' Alla. Intom li darba ma kontux issibu ħniena, issa sibtu l-ħniena tiegħu. Hawnhekk naf li diġà qed ma ħnerġa' ngħidha Pietru qiegħed jikteb il dawk il-kredenti lud messjaniċi imxeldin mad-dinja. U qed jgħidilhom illi qabel ma konniex poplu, qabel ma konna xejn, għaliex għax konna qed ngħixu fil-ħażen. Imbagħad Alla tagħna t-Tora tagħna il-liġi tiegħu u permezz ta' dik il-liġi meta aħna nażlu nimxu fiha, allura issa ħansiru parti minn Iżrael. Allura issa llum aħna poplu, nazzjon irjal, poplu qaddis, poplu mogħti saċerdozju, poplu li nistgħu inwasslu l-bxara tajba, il-kelma tal-Alla lid-dinja kollha fejn Alla oġbu ixerridna. Fil-fatt, hawnhekk Pietru jagħmilha ċara fejn qed jgħid biex nagħtu t-tefħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. X'inhu dan id-dawl tal-għaġeb li Alla għandu? Għaliex qed jirreferi Pietru meta qed jgħid intom kontu fid-dlam, imissa ġejtu fid-dawl
X'inhu dan id-dawl? U dik id-dawl mija xejn ħlief it-Tora, mija xejn ħlief il-liġi tal-Alla. Għal dawk li jgħidu maħniex taħt il-liġi, dispjaċini għadhom qed jimxu fid-dlam. Minn għalihom qed jimxu fid-dawl, imma għadhom qed jimxu fid-dlam. Għaliex, għax il-liġi tal-Alla hija dak id-dawl u dan mhux qed xi ħaġa li qed nivvinta jien. Ejja naraw xi jgħid il-Proverbi, pereżempju, il-tip tal-Proverbi kapitlu 6 versi 23. Għax l-ordni mużbieħ u l-liġi dawl smajtu għad faqqa. U twiddib ta' talim u it-triq tal-ħajja. Fil-fatt dina ħafna jħobbu jużaw ma tiġu biex jwidbu tajjeb meta inti tiġi biex twiddeb il-xaħat biex tikkoreġi il-xaħat, inti tittuża l-kelma tal-Alla, mela tittuża it-Tora. Biex tikkoreġi il-xaħat inti tittuża bil-fors it-Tora, ma tistax tikkoreġih jekk mhux ħatuża it-Tora. Għax il-pija fuq xħat ikkorreġieħ. Imma hija ċara hawnhekk il-Proverbi qed jgħidilna il-liġi dawl. U dan huwa dak id-dawl li Pietru stess għalilna issa qed nimxu fih, għallinna suppost qegħdin nimxu fih. Għal min qed jimxi fit-Tora qed jimxi fid-dawl, għal min jgħid li m'għandniex taħta qed jimxi fid-dlam. Imma anke s-salmista, jekk imorru pereżempju s-salmista, l-isbaħ salm li għal fil-Bibja, salm 119, dak li ħafna jaħarbu ma jitkellmux fuqu. Salm 119 vers 105 jgħidek għala fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Mela, nerġa' ngħid il-kelma tal-Alla u tinsewx fi żmien is-salmista fi żmien David il-kelma tal-Alla ma kienx għal Pawl jew għal Pietru jew għal Ġabu. Il-kelma tal-Alla fi żmien David kienet it-Tora u David qed jagħmilha ċara. It-Tora hija dawl fil-modija tiegħi. X'jagħmel id-dawl? Nerġa' ngħid, mela qabel ma konna xejn, issa qed nimxu fit-Tora, qed nimxu fid-dawl. X'jagħmel id-dawl? Ejja naraw x'jagħmel id-dawl. Id-dawl idawwal l-għajnejn. Allura tista' tara aħjar. Allura f'kelma waħda l-istess ħaġa bħalma jgħid anke s-salmista jidderiġi issa għajna x'jekk inti qed tara d-dawl ta' fejn inti mixi tista' timxi. U għaldaqstant tista' timxi b'aktar konfidenza għaliex għax issa permezz ta' dak id-dawl qed tara l-affarijiet ħafna aktar ċari. Mingħajr it-Tora ma tistax tersaq qrib Alla. Mingħajr it-Tora ma tistax tkun viċin ta' dak stess li tak it-Tora biex tersaq lejh. Allura nistgħu ngħidu t-Tora, il-liġi tal-Alla, l-istruzzjonijiet li Alla tagħna, hija dik xi ħaġa li tiftħilna għajnejna, tmexxina fis-sewwa fil-fatt. Tallimna inkunu aktar konfidenti fil-mixja messjanika tagħna. U fuq kollox, nerġa' ngħid tressaqna lejn Alla. Għaliex? Għax jekk inti permezz ta' dak id-dawl, permezz li timxi fil-liġi tal-Alla, għaddej minn dik it-triq li Alla jrid jgħaddik minnha biex tasal għandu, jekk inti qed tgħaddi minn dik it-triq permezz tat-Tora, allura fl-aħħar mill-aħħar se tasal biex tersaq qrib Alla. Imma mingħajrha ma tista' tasal imkien. Ħafna illum il-ġurnata nirringrazzjaw l-Alla qegħdin jaħbtu wiċċ imwiċċ mal-verità. Għaliex issa l-iskjavitu ingħala. Illum il-poplu tal-Alla m'għadux qiegħed fl-iskjavitu, m'għadux qiegħed eżiljat, ħanejdulek mhux skjavitu, iktar minn skjavitu, m'għadux eżiljat, l-eżilju spiċċa għaliex għannu partikolari meta beda u għaldaqstant jekk nafu meta beda, nafu meta spiċċa da l-eżilju skont dak li hemm miktub fil-kotba tal-profeti, nafu li bħalissa Alla qed isejjaħ il-poplu tiegħu lura. Meta qed ngħid isejjaħlu lura mhux biex imur joqgħod fl-art ta' Iżrael, imma biex joħroġ minn dak li hu tad-dinja, joħroġ minn dak li hu każwali, joħroġ minn dak li ma jfisser xejn, jinqata' u jissepara lilu nnifsu għal Alla biss. Kif jagħmilha di? Permezz li jimxi f'dak id-dawl li hija t-Tora li Alla stess qiegħed itina. Ħbib tiegħi bekk biss nistgħu nikbru u nimmaturaw.
Jekk aħna ħaneqgħu ngħidu llum m'għadniex taħt il-liġi, ma nistgħux nikbru u nimmaturaw fl-ispiritwalità tagħna u nersqu qrib lejn Alla. Ikollok erf tad-dinja fuq il-kelma tal-Alla, imma inti mhux l-erf tad-dinja fuq il-kelma tal-Alla trid, inti trid l-erf tal-kelma tal-Alla. U l-kelma tal-Alla hija t-Tora. Il-kelma tal-Alla hija l-liġi. Dik hija id-dawl li fiha rridu nimxu. Jekk maħniex qed nimxu fit-Tora, allura qed nimxu fid-dlam. Nafx ħafna minnkom qed jgħidu Jaxua qal jiena d-dawl ta' din id-dinja, iva, ma nerġa' ngħid Jaxua huwa l-kelma tal-Alla magħmul bniedem. Jaxua huwa it-Tora magħmul bniedem. Jaxua huwa d-dawl għax it-Tora hija d-dawl. It-Tora hija d-dawl għax Jaxua hija d-dawl. Irridu nimxu warahom fl-aħħar mill-aħħar kif ngħidu nafu x'jgħid anke l-ktieb tar-Revelazzjoni illi l-paċenzja ta' qaddisin fejn qiegħda f'dawk illi jemmnu f'Jaxua il-Messija u iżommu il-kmandamenti ta' Alla. Ejja ħanqgħu dan il-programm b'talba qasira Alla tagħna, Missier tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers, mulej niġu qudiemek u nirringrazzjawk mulej tad-dawl li inti oġbok titfanna f'għajnejna, nirringrazzjawk tal-kelma ħajja tiegħek Missier Qaddis, nirringrazzjawk tal-liġi it-Tora tiegħek li permezz tagħha aħna nersqu aktar lejk. Nirringrazzjawk Missier Qaddis ta' ibnek Jaxua li huwa il-kelma tiegħek ħajja li jistess għalinna biex nimxu warajh mulej u għal-dastant it-talba tagħna hija biex tiftħilna għajnejna, iftħilna għajnejna mulej ħanaraw dan id-dawl, iftħilna qalbna l-istess qalb li inti fuqha ktibt din il-liġi Missier Qaddis. Poġġilna d-dawl ħanaraw x'hemm miktub f'qalbna mulej. Illa li jekk maħniex nimxu mal-liġi tiegħek, jekk maħniex nimxu mat-Tora tiegħek mulej aħna mixjin fid-dlam. U ma ħanaslu mkien. Imma nirringrazzjawk mulej li inti oġbok tibgħat l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex imexxina fil-verità, imexxina fil-kelma tiegħek, imexxina fid-dawl. U għaldaqstant itina l-erf tal-kelma tiegħek. Mulej infaħħar ismek u nollih għaliex m'hemm ħadd bħalek fejn jidħol l-erf Missier Qaddis, m'hemm ħadd bħalek fejn tidħol is-salvazzjoni tal-poplu tiegħek, inti li tmexxina fis-sewwa. U ta' dan nirringrazzjawk. Nirringrazzjawk li tmexxina fis-sewwa permezz tal-istess Tora, l-istess liġi li inti tajtna biex nimxu fuqha ħalli nkunu maqtwajn u separati minn din id-dinja. Nirresqulek din it-talba quddiem it-tron tiegħek mulej f'isem ibnek Jaxua, il-Messija, is-Situ s-Salvatur tagħna, l-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom għada l-ħatbib tiegħi f'isem sħabi ta' Malta Messjanika nsemmilkom.